Reazzjoni ferm pożittiva fost il-ħaddiema tas-saħħa f'pajjiżna l-aħbar li ħareġ it-tender għall-espansjoni u żvilupp tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Ikkonferma dan il-Ministru għas-Saħħa nnifsu Joe Bela f'kumment li tal li dan l-istazzjon barra l-emerġenza u biswit il-post fejn se jsir dan il-proġett massiġġ. Fost l-oħrajn huwa spjega x'se jinvolvu dawn ix-xogħlijiet ferm kruċjali għall-qasam tas-saħħa f'Malta. Il-proġett huwa maqsum fuq żewġ binarji. L-ewwel binarju hu l-espansjoni tal-emerġenza li qed taraw warajja. Dik il-parti tal-proġett biss ħadd irdoppja l-ispazju li għandna fl-emerġenza bħalissa. Imma t-tieni parti tal-proġett imbagħad huwa l-bini ta' unit ta' psikjatrija akuta għas-saħħa mentali akuta fuq il-bini li qed taraw warajja. Dan unit ta' 130 unit ta' 130 sodda. Il-Ministru għas-Saħħa nota kif dan kollu se naraw l-integrazzjoni ta' żewġ dipartimenti fl-isptar ewlieni ta' pajjiżna. Għandek ukoll l-integrazzjoni tas-saħħa mentali mas-saħħa fiżika. Jiġifieri qed nitkellmu fuq proġett massiv, 80 miljun euro, minnhom hemm parti sostanzjali fondi Ewropej, l-ispeċjalisti tal-emerġenza, l-ispeċjalisti tal-psikjatrija. Mhux l-ispeċjalisti biss, imma l-infermiera, radjografi u nista' nibqa' sejjer, irriduh dan il-proġett bħalma jriduh in-nies ta' pajjiżna ovvjament. Dan l-iżvilupp estensiv għandu lan li jtejjeb il-kapaċità tal-isptar u jtejjeb is-servizzi b'mod partikolari fil-kura tas-saħħa mentali u trattament tal-emerġenza. Is-sit ikopri żona totali ta' 7,100 metru kwadru, il-volum skavat huwa ta' 10,500 metru kubu.